Il-biodiversità. Biodiversità tfisser il-varjetà ta' speċi differenti li jgħixu f'habitat partikolari. Id-dinja hija mimlija kreaturi li jgħixu f'ambjenti naturali varji. Din hija l-biodiversità. Il-biodiversità hija l-ħajja. Il-biodiversità hija l-ħajja tagħna. Kull tip ta' pjanta jew kreatura, żgħira kemm hi żgħira, għandha rwol importanti sabiex isom l-istabilità fl-ekosistema. L-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, l-ERA, tipproteġi speċi differenti li jinsabu fil-Gżejjer Maltin. Bit-30 żona fuq l-art tan-natura 2000. Żoni fil-baħar b'kobor ta' 11-il darba d-daqs ta' Malta. L-ERA qiegħda tagħmel dak kollu possibbli sabiex tħares u tipproteġi dawn ir-riżorsi naturali li kollha kemm aħna niddependu fuqhom. L-ERA ddikjara dawn iż-żoni protetti sabiex tikkonserva ċerti speċi u l-ambjent naturali tagħna. Inti wkoll tista' tgħinna nagħmlu dan. ERA, ħarsin tal-ambjent għall-kwalità ta' ħajja aħjar. Il-biodiversità qed tinqeret. Minħabba l-kaċċa u nsib bla rażan. Minħabba s-sajd bla rażan. Waqt li l-bniedem idur fil-kampanja, bl-iskart mormi fil-kampanja, bl-użu tal-bex u pestiċidi, bil-frixxa tal-bini u bl-introduzzjoni ta' speċi aljeni. Għal numru twil ta' snin, l-insib u l-kaċċa bla kontroll minn fuq l-art u l-baħar, erduqat ta' speċi ta' safar, speċjalment dawk li jkunu qed ipassu fil-ħarifa u fil-rebbija. Is-sajd bit-tkarkir, l-użu ta' xbieki enormi li ma jispiċċaw qatt u l-bastimenti armati bl-aktar teknoloġija moderna qed iwasslu għal erda ta' numru kbir ta' speċi u l-erda tal-bilanċ naturali ta' qiegħ il-baħar. Hemm indikazzjonijiet ċari li f'dawn l-aħħar snin il-ħażniet ta' diversi speċi ta' ħut u ħlejjaq naqsu sew minħabba t-tniġġis u s-sajd bla kontroll. It-tqaċċit tal-fjuri qed ifaqqar ekosistemi sħaħ. Mil-widien jinqabdu iż-żrinċijiet, l-imrieżeb tagħhom u qatt ta' granċi tal-ilmaħelu. It-tfigħ u r-rimied ta' terrapien u skart ieħor bl-għaddoċċ iħassar medet kbar ta' ambjenti naturali, konsegwenzi serji għal ħlejjaq kollha li jgħixu fil-madwar. Huwa stmat li matul dawn l-aħħar 100 sena tlifna għal kollox aktar minn 100 speċi minn pajjiżna. Is-sustanzi li qed jintużaw fil-bidja bħal użu żejjed ta' fertilizzanti u pestiċidi qed jeqirdu il-biodiversità tal-Gżejjer Maltin. Aktar ma jgħaddi żmien, aktar il-ħlejja qed ikunu medda minħabba l-kimiċi li jintużaw fir-raba. Minħabba l-bini eċċessiv u l-bini ta' toroq, il-ħajja ta' ħafna pjanti u ħlejja qed tinqeret għal kollox. Il-biodiversità tal-gżejjer tagħna hija medda wkoll mid-dħul ta' speċi importati minn pajjiżi barranin. Dawn il-ħlejja imsejħin aljeni jikkompetu ma' dawk Maltin u bil-mod il-mod juħdulhom postom. Ħafna drabi dawn il-pjanti huma invażivi, jieħdu post speċi tal-post u jokkupaw u jbidlu il-karattru tal-ekosistemi lokali. Is-siġar u l-pjanti importati minn barra
jistgħu jkunu morda jew infettati b'xidud unsetti li wara jinfirxu u jagħmlu herba mill-pjanti indiġeni tal-post. Il-bumunqar aħmar tal-palm daħal f'pajjiżna b'dan il-mod, mas-siġar il-ġodda tal-palm importat. Dan l-inset ċkejken iħaffer u jidħol fil-qalba tas-siġra tal-palm, inawwar iz-zokk u bil-mod il-mod jeqrida. F'pajjiżna dan l-inset Asjatiku irnexxielu f'ftit snin joqtol qatt kbir tas-siġar tal-palm u jidher li l-ebda tip ta' insettiċida mi kapaċi iżommu milli kompli jinxteret. Ekosistemi jeżistu f'bilanċ prekarju li malajr jista' jintilef jekk speċi mhux indiġeni ikunu introdotti aċċidentalment jew intenzjonalment. Żgur smajt bil-bumunqar aħmar u l-ħsara li għamel, iżda kont taf li anke meta annimali alieni oħra jiġu introdotti fl-ambjent naturali Malti, dawn ukoll jistgħu jagħmlu ħsara kbira lill-ambjent. Tkun responsabbli, tiksirx il-liġi billi tintroduċi annimali alieni invażivi fl-ekosistema naturali tagħna. Għal aktar informazzjoni żur is-sit elettroniku era.org.nt. Żbieħux, iżda kont taf li dawn u pjanti oħra aljeni invażivi qed jagħmlu ħsara lill-wirt naturali Malti, meta speċi mhux tal-post jiġu introdotti fl-ambjent naturali, dawn jistgħu jagħmlu ħsara billi jqirdu annimali u pjanti li huma tal-post jaffettwaw il-bilanċ naturali kif ukoll is-saħħa tal-bniedem u l-ekonomija. Kun responsabbli tiksirx il-liġi billi tintroduċi pjanti aljeni invażivi fl-ekosistema naturali tagħna. Għal aktar informazzjoni, żur is-sit elettroniku era.org.nt.